ħabbret skema oħra li se tinċentiva lin-negozji u l-intrapriżi jkomplu jinvestu u jkabbru l-operat tagħhom dan permezz ta' self imsejjaħ soft loan li se jassisti lill-intrapriżi sabiex jinvestu f'inċentivi aktar sostenibbli. Id-dettalji dwar din l-iskema tħabbru mill-Ministru għall-Intrapriżi Mirjam Dalli il-ħamis filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Malta Enterprise. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kert Farrugia, spjega li l-massimu tas-self huwa ta' €1,000,000 u l-ammont dovut irid jingħata sa 5 snin wara. Din l-iskema se tibqa' miftuħa sa Ottubru ta' sentej oħra u l-proġett irid idum għaddej 18-il xahar. Il-Malta Enterprise se tiffinanzja sa 75% tal-proġett. Il-ħsieb wara dan l-inċentiva huwa li kemm bis-self tal-Malta Enterprise u b'self ieħor illi ikunu qed jagħmlu minn banek jew inkella anke mir-riservi tal-kumpanija ikunu jistgħu jagħmlu dak l-investiment li ħajoħloq iktar xogħol u anke se jmexxihom lejn transizzjoni iktar sostenibbli fil-negozju tagħhom. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li permezz ta' dan is-self l-intrapriżi jistgħu jkabbru l-operat tagħhom jew jinvestu f'sistemi favur l-ambjent li jaħlu inqas waqt li jħallsu inqas. Il-Ministru Dalli qalet li l-Gvern kompla b'diskussjonijiet biex jitħabbru inizjattivi li jkomplu jkabbru il-kumpaniji f'pajjiżna. Din is-soft loan hija self għal kumpaniji brati favorevoli fejn rridu niffaċilitaw il-ħajja għal kumpaniji u dawk il-kumpaniji li għandhom idejat ta' business, li għandhom business proposals li permezz tagħhom jistgħu jgħinu jkomplu jikbru u anki jkunu qegħdin jinvestu fis-sostenibilità ambjentali, qegħdin naraw li nkunu qegħdin niffaċilitawlhom il-ħajja billi ngħinuhom ikomplu jikbru f'pajjiżna.